F'Marzu 2011 il-UHM bagħtu l-proposti tagħhom għal ftehim kollettiv ġdid għal ħaddiema paramediċi fil-qasam tas-saħħa biex dawn ikunu rispettati aktar. Minn dakinhar sal-lum il-Gvern ma weġibx għal dawn il-proposti. Quddiem din l-attitudni il-UHM f'Mejju ħadet l-ewwel azzjonijiet industrijali fosthom li l-ħaddiema ma jaqbdux it-telefon u li ma jarawx nies ġodda fl-outpatients. Sal-lum xhur wara li l-UHM bdiet l-azzjonijiet industrijali, il-Gvern baqa' ma ħax il-passi neċessarji biex dawn l-azzjonijiet jitwaqfu fl-interess tal-pazjenti. Dwar dan tkellimna ma' Jean-Paul Gauci mill-UHM. Kull ma aħna nitolbu hija xi ħaġa żgħira, qed nitolbu proposti min-naħa tagħhom ifisser dejjem li ħanwaqfu l-azzjonijiet, jiġifieri maħniex nitolbu li nagħlqu l-agreement illum qabel għada. Bil-Gvern jibqa' jinjora tal-bit tal-Union millum il-UHM ħarxet l-azzjonijiet industrijali. Fost l-oħrajn minħabba dawn l-azzjonijiet industrijali, kull pazjent li jmur għall-kura quddiem il-paramediċi ser jitħalla jistenna nofsija żejda. Jean-Paul Gauci fisem l-UHM qal li dan kollu huwa dovut għal mod ta' kif ġew trattati mill-Gvern. Il-Gvern ilu għal dawn l-aħħar sena u nofs jaffettwa l-paramediċi ħażin għaliex daw ridu agreement li jirrifletti x-xogħol tagħhom u x-xogħol tagħhom għalkemm baqa' għaddej da ma ġiex rifless f'agreement magħna. In-nies ukoll qed imorru għand il-Gvern jgħidulu isma' daw aħna qed jaqduna imma sa mid-dera huma urtati biżżejjed li mhux jaqduna tajjeb ħafna. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar naħseb il-messaġġ qed jafa'.